Beda l-proċess sabiex titfassal politika ġdida għas-suq tax-xogħol f'pajjiżna għas-snin li ġejjin. Dan il-proċess beda waqt Business Breakfast li fih ingħata rendikont ta' fejn waslet lil pajjiżna il-politika li kellu sa mill-2013 sal-lum. Għal din l-attività kien hemm preżenti numru ta' partijiet involuti u persuni interessati sabiex jgħidu tagħhom u bl-esperjenza tagħhom fis-suq tax-xogħol iħallu effett fuq il-politika ġdida li ser tkun qed titfassal għas-snin li ġejjin. Ingħad kif fil-waqt li fl-2013 kien hawn il fuq minn 178,000 persuna li jaħdmu, fl-2019 pajjiżna kellu l fuq minn 258,000 persuna li għandhom impjieg. Il-persuni li għandhom il-fuq minn 61 sena u baqgħu jaħdmu fl-2013 kien ta' madwar 9,500 persuna. Fl-2019 dan in-numru żdied madwar 5,000 persuna għal kważi 15,000 persuna. In-numru ta' persuni b'diżabilità li jaħdmu ukoll żdied, hekk kif minn madwar 1,800 persuna li għandhom impjieg, fl-2019 dan in-numru kien żdied għal ftit anqas minn 4,000 persuna. In-numru ta' tfal li attendu għal servizzi ta' childcare ukoll żdied għal kważi 6,500 tifel u tifla. Dan b'differenza l madwar 1,700 tifel u tifla li kienu jagħmlu użu minn dawn is-servizzi fl-2013. Din iż-żieda f'persuni jaħdmu u inċentivi li saru sabiex jagħmluha iżjed faċli sabiex persuni jibqgħu fl-impjieg waslet sabiex mill-2014 sal-lum pajjiżna ra tnaqqis drastiku fin-numru ta' persuni li għandhom bżonn jibbenefikaw minn assistenza soċjali. Il-Ministru għall-Finanzi u x-xogħol Clyde Caruana qal kif lura fl-2013 bosta msieħba soċjali bdew jaħsbu li l-Gvern kien qed jara kbir u li ma kienx ser tkun possibbli li jkun implementat dak kollu li kien qed ikun propost. Stqar li dak iż-żmien kien hemm irrieda biex il-miżuri kollha jitwettqu. Innota kif kien b'din ir-rieda li dawn iċ-ċifri pożittivi setgħu ikunu possibbli. Innota kif illum ninsabu f'nofs pandemija u l-qatt f'pajjiżna baqa' stabbli u issa rritorna għal livelli ta' qabel il-pandemija. Il-Ministru Caruana spjega kif dak iż-żmien kien hemm dubju minn ċertu partijiet kemm il-miżura ta' childcare b'xejn kienet ser tintuża mill-ġenituri Maltin. Illum innota kif il-miżura ta' childcare meta bdiet kienet tiswa l fuq minn 4 miljun euro. Illum tant qed tintuża li saret tiswa madwar 25 miljun euro. Spjega kif pajjiżna ħoloq eluf ta' impjiegi tul l-aħħar snin. Spjega kif fost l-oħrajn fl-aħħar snin rajna żieda qawwija fil-ħaddiema barranin li llum jammontaw għal 30% tas-suq tax-xogħol tagħna. B'kollox għandna 67,000 ħaddiem barrani fis-suq Malti. Stqar li biex tkun sostnuta l-ekonomija f'pajjiżna, in-numru ta' ħaddiema barranin irid ikun sostnut. U stqar li madankollu trid issir xi ħaġa u qal li issa l-imsieħba soċjali ser ikunu qed jixtarru s-sitwazzjoni sabiex flimkien titfassal politika għas-7 snin li ġejjin. L-akbar sfida li għandna qudiemna hija proprju dik illi naraw kif kulħadd igawdi mit-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna la darba l-ekonomija tagħna terġa' tilpilja. Għaldaqstant irrid nara illi l-pagi f'pajjiżna jerġgħu jibdew jiżdiedu għal kulħadd. Għal dan il-proċess kien hemm preżenti numru ta' msieħba soċjali li l-koll laqgħu b'mod pożittiv dan il-proċess ta' tfassil ta' politika ġdida. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, il-Perit David Xwiereb, stqar li dan huwa eżerċizzju pożittiv ħafna. M'hemmx mument iktar aħjar biex ikunu diskussjoni bħalma kellna llum. Bbekkjata b'raġunament ta' numri li tajt renti dalgħodu fi sfida ta' żvilupp ekonomiku ġdid li l-pandemija tatna l-opportunità li nikkonsidraw bis-serjetà. Però mingħajr ma nevitaw realtajiet li fihom qegħdin illum anke fi sfond ta' żvilupp ekonomiku b'saħħtu li wkoll drajna li jkollna f'dawn l-aħħar ftit snin.